Il-mozzjoni li ppreżentat l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlamentu li intiża biex jonqos iż-żmien tal-istennija billi jażel il-pazjent stess jekk irix jagħmel operazzjoni fil-privat f'Malta jew barra minn Malta u jħallas il-Gvern turi kemm il-Partit Nazzjonalista għandu politika li tirrispetta id-dinjità tal-pazjenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal dan waqt laqa politika f'Birkirkara bit-tema saħħa aħjar. Jekk għandek dritt tagħmel operazzjoni barra minn Malta, m'għandux ikollok dritt illi tagħmilha fi sptar privat, għandu jkollok l-għażla. L-għażla li jew tmur barra jew nkella tmur fi sptar privat aw Malta. Dik hija il-politika li tirrispetta d-dinjità tal-pazjenti. Għalli dan kontrarju għal politika tal-Gvern Laburista. Il-Partit Nazzjonalista jħaddan politika li tirrappreżenta lil pazjenti u mhux lil tal-qalba, fej anke faħħar il-kuraġġ morali tal-Ispiżjara Denise Ellul li komplit tisħaq li teżisti diskriminazzjoni politika fil-qasam tas-saħħa wara li l-Gvern ħareġ stqarrija biex jiġħad dan. Dwar il-każ Cyrus Engerer Simon Busuttil spjega li l-Oppożizzjoni ifidmiri li titkellem dwar il-konsegwenzi politiċi tad-deċiżjoni tal-qorti wara li l-Prim Ministru Joseph Muscat għażel li jżommu konsulent tal-Gvern u ċermen ta' Kumitat Konsultattiv dwar id-drittijiet ta' persuni gay. Kif tista' żomma bħala l-konsulent tiegħek fuq id-drittijiet ta' persuni gay jekk ġiet kundannata għal reat kriminali kontra persuni gay? Kif jista' jkun? Simon Busuttil refera wkoll għal kuntratt li l-Prim Ministru qed jgħid li ffirma dwar il-Power Station, kuntratt ta' 400 miljun euro u qal li hija stramba kif dan il-kuntratt ġie ffirmat bil-moħħbi u fil-magħluq. Dan il-kuntratt ta' 400 miljun iffirmaħ fil-magħluq. Imma mbagħad biex iraħħas il-petrol 2 cents wara li kien ollih 2 cents għamel konferenza tal-aħbarijiet. Waqt il-laqa politika tkellem ukoll il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Claudio Grech li fid-diskors tiegħu spjega l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għandha l-inizjattiva u l-idea tal-qasam tas-saħħa. Fisser li l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni hija parti mill-inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tas-saħħa bilan li jkunu indirizzati il-problemi li affaċċjaw il-pazjenti bl-aspirazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista tkun dik li jkollna saħħa aħjar.